Kien għal-ħabta ta' 8 tal-ħadd filgħodu. Odwa kwieta sakemm il-ħemda tal-bidnija nkisret bi sparaturi fi triq il-konkors. Sparaturi li ħallew vittma lil Jean Paul Busuttil, missieru negozjant ta' 53 sena, residenti il-bidnija stess. Dan wara ħabta li seħħet bejn mutur u karozza li minkejja li ma kien hemm ebda ħsarat estensivi eskalat għal-argument li wassal għal dan l-omiċidju. F'dan l-istadju ma jirriżultax lil pulizija li kien hemm xi mottiv ulterjuri għajr dak ta' argument brabta mal-ħabta. Kien f'dan il-punt li skont informazzjoni li kiseb dan l-istazzjon li tim tal-leża mar fuq il-posta biex jidderiġi traffiku. F'dan il-ħin eskala argument bejn iż-żewġ irġiel li huma mifhum li huma ġirien. Hekk kif kemm l-allegat aggressur u anke l-vittma li aktar tard ġie identifikat bħala Jean Paul Busuttil huma residenti fil-bidnija. Kien hawn fejn wieħed mis-sewwieqa spara fuq l-ieħor barma tan-nar li allegatament mar iġib mid-dar tiegħu li tinsab fil-viċinanzi. Minkejja li ma ġarrab ebda ġrieħi l-uffiċjal tal-leża ittieħed l-isptar Mater Dei minħabba x-xokk li sofra. Busuttil li safa feruta kif intlaqat minn tiri telaq minn fuq il-post u prova jsuq. Iżda kellu jieqaf burmarrat fejn imbagħad kellu jgħajjad għall-għajnuna u għattieħed fl-isptar Mater Dei għall-kura fejn tilef ħajtu ftit tal-ħin wara. Fuq il-post minnu fih marru il-pulizija fejn arrestaw lil allegat aggressur li għandu 46 sena u li skont informazzjoni li kiseb dan l-istazzjon aktarx huwa Sirjan. L-identità tiegħu għadha mhix magħrufa. Il-pulizija għadha għaddejja bit-tfittxijiet tagħha għall-arma tan-nar użata f'dan l-omiċidju, hekk kif l-allegat aggressur ramija fl-eliqi. Minkejja dan ma jirriżultax għall-pulizija li huwa reżista l-arrest meta avviċinat mill-pulizija. Fuq il-post kien hemm evidenti fost oħrajn karozza tal-leża li ġarbet sarat estensivi, tant li ntlaqtet minn tir u magħha kien hemm ukoll id-demm tal-vittma. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali immexxija mill-maġistrat Ian Farrugia. Dak li ġara l-ħadd filgħodu huwa l-ewwel omiċidju għal din is-sena.